Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern fi żmien li ġej se jkun dispost li jitkellem dwar riforma favur standards ogħla fis-settur turistiku. U għal dan waqt laqgħa oħra ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget din id-darba mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA. Il-Prim Ministru sostna dan kif innota anke l-prinċipju ta' sostenibilità li waslet l-istess MHRA fid-dokument tagħha bi proposti għal budget tas-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif bank din il-konverġenza se servi tajjeb bħala bażi soda għal diskussjonijiet importanti biex ikompli jiġi msaħħaħ b'mod għaqli is-settur turistiku fi sfond ta' prijoritajiet ġodda f'pajjiżna. Fil-fatt wara żjara li anke għamel fil-lukanda ewlenija Korintja f'Ħattart, il-Prim Ministru ra l-investiment sostanzjali ta' riġenerazzjoni li sar f'partijiet minna, fosthom fid-daħla tal-lukanda u anke f'numru ta' kmamar. Il-Prim Ministru nnota wkoll li nefqa mit-turisti hi pożittiva ħafna fl-aħħar sena, b'din mistennija tibqa' tiġi sostnuta anke frott strateġija b'saħħitha mill-Awtorità Maltija Turiżmu. Għalli imbagħad kien hemm żviluppi notevoli fis-settur kontra l-istaġjonalità b'wasliet ta' turisti mhux biss fl-eqel tas-settur. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru kien hemm il-Ministri Owen Bonnici, Anton Refalo, Byron Camilleri, Clayton Bartolo, Clyde Caruana u Chris Bonnet, is-Segretarji Parlamentari Andy Ellul, Elisha Buġeja Said u Glenn Bedingfield, u l-kap tas-Segretarjat fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Malija.